Ġiet ippubblikata verżjoni aġġornata taċ-Charter tad-Drittijiet tal-Ħaddiema, dokument li jiġbor u jispjega d-drittijiet ewlenin tal-ħaddiema f'Malta fid-dawl tal-iżviluppi riċenti fid-dinja tax-xogħol. Is-Segretarju Parlamentari Andy Ellul qal li permezz ta' dan iċ-Charter il-ħaddiema ser ikollhom aċċess aktar ċara l-informazzjoni dwar id-drittijiet tagħhom. Sostna li d-dritt li ma jkunx magħruf diffiċli jintuża. Pereżempju li tingħata payslip li tkun waħda id-dettaljata li tingħata informazzjoni dwar il-ħlas li għandek tirċievi u drittijiet oħra aktar riċenti li daħħalna saħansitra anka għal dawk li jkunu għadhom fi stadju ta' interview fejn inti għandek dritt tingħata l-informazzjoni kollha dwar il-paga, l-informazzjoni dwar l-irwol tiegħek x'ser ikun u drittijiet oħra ovvjament li huma elenkati kollha f'dan iċ-charter. Iċ-charter jinkludu wkoll tisħiħ f'diversi tipi ta' leave, fosthom dak tal-paternità, il-parental bereavement leave u l-introduzzjoni tal-miscarriage leave imħallas. Ingħad ukoll li l-Gvern ser ikompli jsaħħaħ l-infurzar sabiex jiġi assigurat li l-ħaddiema jitħallsu dak li hu dovut lilhom fil-ħin u b'aktar trasparenza. Id-Direttur Ġenerali tad-DIAR Diane Vella Muscat qalet li s-suq tax-xogħol Malti jinbidel b'mod sinifikanti b'aktar mudelli ġodda ta' xogħol fosthom dak diġitali, remote working u arranġamenti aktar flessibbli. Ġili anka jiġu għandna ċertu ħaddiema jgħidulna jiena suppost għandi A, jiena suppost għandi B u jista' jkun li la jkun kas ta' A u lanqas ta' B ma jkun xi ħaġa kompletament differenti. Allura provajna niġbru kollox, nibdew mill-pagi, mill-leave, sigħat ta' xogħol, kundizzjonijiet bażiċi oħra, kollox f'qafas wieħed biex għall-inqas dawk huma tiegħek. Temmittajt li dan id-dokument għandu jikkontribwixxi għal aktar għarfien u konsistenza fil-mod kif il-jeddijiet tal-ħaddiema jinftehmu u jiġu applikati.